Daniel Muka ġie kundannata l-omru l-ħabs fil-waqt li Viktor Dragomanski kien ikkundannata l-40 sena priġunerija. Din hija sentenza li ngħatat li żewġ irġiel li fil-jiem li għaddew instabu ħatja brabta mal-qtil ta' Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski lura fl-2020. Fil-qorti nstema kif Muka jrid jinżamm għal 6 termini miżmum il-ħabs f'iżolament wara l-instab ħati biqtil volontarju ta' żewġ irġieli li nqatlu fir-residenza tagħhom fi triq Locker f'Taslima lura f'Awwissu ta' 5 snin ilu. Minkejja li kien meħlus minn l-akkuża ta' qtil iżda mhux ser aggravat, Viktor Dragomanski xorta waħda kien ikkundannat 40 sena ħabs kif huwa nstab ħati ta' serq illi wassal sabiex inqatlu dawn iż-żewġ persuni. Iż-żewġ akkużati wieġbu mhux ħatja l-akkużi miġuba kontrihom f'każ ta' qtil li xxokkja il-pajjiż. Il-qtil doppju ta' Pandolfino tabib u negozjantu kollektur tal-arti u Maciejowski ċittadin Brittaniku bejjaħ tal-arti kien deskritt mill-investigaturi bħala attakk deliberat u pjanat, illi ħasat kemm lill-komunità Slimiża kif ukoll il-Malta b'mod ġenerali. Il-prosekuzzjoni sostniet illi l-inċident kien riżultat ta' tentat ta' serq illi mar ħażin. Jesper Christiansen, ċittadin Daniż, kien ammetta l-involviment tiegħu minn flokad ġuri fil-każ u qed jiskonta sentenza ta' 40 sena wara ftehim bejn il-prosekuzzjoni u d-difisa. Christiansen kien ix-xut ewlieni tal-prosekuzzjoni u xed li kien Muka li mexxa l-pjan u ġelu jipparteċipa fis-serqa. Il-ġuri li kien ippresedut mill-imħallef Natasha Galeċi Berraz dam 12 jum u fih instemaw xhieda minn esperti forensiċi investigaturi u minn Christiansen innifsu. Il-ġurija rat ukoll sigħat ta' filmati ta' CCTV li juraw li l-aggressuri bil-maskra jidħlu u joħorġu mid-dar tal-vittmi. Prosekuzzjoni tmexxiet mill-avukati Marija Francesca Spiteri u Kevin Valletta mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Għal Dragomanski deru l-avukati Jose Herrera u Alex Cherry Herrera. Għal Muka deret l-avukat tal-għajnuna legali Josette Sultana fil-waqt li l-avukati Joe Giglio u Michela Giglio deru għal familji tal-vittmi.